B'daqqa ta' pinna inti tista' ssalva 9 ħajjiet. Il-Gvern da konsultazzjoni pubblika għad-donazzjoni tal-organi wara l-mewt kardjaka jew ċirkulatorja. Ħabbar dan il-Ministru għas-Saħħa Joe Etienne Bela fejn qal li għalkemm matul is-snin donaturi wara mewt tal-moħħ salvaw ħafna ħajjiet, bit-tibdil propost fil-liġi jista' jwassal għal żieda fit-trappjanti ta' madwar 40 u 50%. Il-Ministru Joe Etienne Bela qal kif huwa dmir ta' Gvern progressiv li jippromuovi l-valur u l-kwalità tal-ħajja b'diversi modi u aspetti. Fil-waqt li hemm bżonn ta' intervent leġislattiv biex jipprovdi aktar possibilità għall-organi u t-tessuti. Inwessawhom minn pazjenti mhux biss li jkunu mietu u ġew iċ-ċertifikati brain dead fejn il-moħħ ikun miet b'mod irreversibbli, imma wkoll minn dawk il-persuni li jkunu mietu imħabba ċirkostanzi tal-qalb, il-qalb tieqaf u minkejja l-isforzi kollha tal-ispeċjalisti tagħna ma terġax tibda taħdem. Il-Ministru Abela ringrazzja lid-Deputat Ivan Bartolo u l-isqfijiet ta' Malta Għawdex li ħadmu mal-Ministeru għat-tnedija ta' din il-konsultazzjoni pubblika. Hija maturità politika, jiena onorat illi mhux biss naslu imma li Malta tkun qed turi verament il-messaġġ li aħna Malta solidali, kif qal anke qabli il-Ministru b'daqqa ta' pinna tista' ssalva 9 ħajjiet. Il-Ministru Abela qal kif din hija turija ta' solidarjetà u għaqda li fejn tidħol saħħet il-pazjent qed naraw iż-żewġ partiti u l-Knisja jaħdmu flimkien għal an wieħed, kif din hija maturità politika li tista' tkun rivoluzzjonarja. Il-konsultazzjoni se tibqa' miftuħa sa frar li ġej.